is-sezzjoni dedikata lill-klieb u ovvjament ratas differenti minn ġimgħa l-oħra u llum għandna kelb verament spettakolari u kelb ovvjament magħruf forsi dawk uħud minnkom li tħobbu taraw is-sensi l-Rex għandna il-German Shepherd. Nilqa' lil Dennis li qed magħna, Dennis Xiberras, u grazzi wkoll għandna magħna lil Eric Manicaro li jogħġbu ġibinna dawn iż-żewġ tiklib mhux wieħed ġabinna, issa ġabinna tnejn u ġabinna il-papi li verament hija grazzjuża u gustuża magħna. Dennis, kif inti llum? Insellimlek ġewwen lilek u anke lit-telespettaturi tagħna li jseguna minn ġimgħa l-oħra. Nirringrazzja fil-fatt ukoll l-Eric li laqa anke l-istadina tagħna biex jiġi għal dan il-programm. Kif qed sewwa inti, il-German Shepherd huwa l-iżjed breed popolari mhux ġo Malta imma mad-dinja kollha nassigurak. Ġifieri dina l-breed mhijiex antika ħafna, ġifieri hija fil-late 1800s, ġifieri fl-1889 ħarġu l-ewwel bix-short coat u l-ewwel darba li ġie reġistrat ġa l-Ġermanja kienet fl-1899. Ġifieri però dawna ħadmu ħafna fuqha din il-breed il-Ġermanja. Ħaltu klib tal-Herding Dogs fej ħareġ wieħed mill-iżjed klib li huwa bravi u li jitgħallem malajr. Il-German Shepherd bismu miegħu ġifieri ġej minnaħa tal-Ġermanja u meta ġie reġistrat beda jkun mill-ewwel bħala working dog. Mill-lum il-ġurnata jinstab fil-pastoral. Ġifieri li hu ħsieb ġifieri xib u affarijiet hekk, però huwa famuż ħafna kemm jaħdem mal-pulizija, mas-suldati, kif semmejt inti Inspector Rex u wieħed mill-iżjed filmati ġifieri li segwewh in-nies film li ġie produce mill-Awstralja. U il-film liħor ta' Rin Tin Tin forsi minn huwa iżjed antik bħali jiftakru iżjed il-film ta' Rin Tin Tin kien kelb famuż ħafna. U ħarġu daw il-films fejn hemmhekk id-dinja ħarġet mill-ewwel għal din ir-razza u kulħadd irid il-kelb. Però nassigurak li l-kelb irid ħafna eżerċizzju, ġifieri jekk inti għandek flett, importanti li inti għandek ħajja, jekk inti ħadd tkun il-ħin kollu xogħol, mhux il-kelb adattat għalik. Jekk inti mhux ħadd jieħu l-kelb miegħek ix-xogħol u għandu l-eżerċizzju fejn dan għax inkella l-kelb. Mhux ħajkun komdu tiġi tgħidli bil-problemi għax qattal is-sufan jew għax jagħmel hekk. Iva, il-German Shepherd għandu bżonn ħafna eżerċizzju. Kif qegħdin naraw il- Kemm eżerċizzju bi jħor ġifieri meta qegħdin nitkellmu fil-ġurnata, kemm jirrikjedi eżerċizzju? Once qed jaħdem mhux Malta għax aħna ma tantx għandna herding sewwa ġifieri m'għandniex herdings. Però barra jagħmlu sijat twal, ġifieri jagħmlek tliet sijat. Idawwar in-naġ u jmexxuhom minn għall-oħra. Ġifieri kelb li jaħdem ħafna. Però hawn Malta wkoll, once li inti għandek German Shepherd, għandek bżonn bejn wieħed u ieħor ta' sija training ta' mixi kuljum ġifieri dan. Huwa kelb li għandu bżonn daqsxejn exercise għax magħmul għalhekk. Tifhem huwa fit for function. Ġifieri kif qegħdin naraw. Huwa kelb ukoll qabel għall-istruttura tiegħu, huwa kelb intelligenti ħafna kif semmejt inti. Infatti jintuża wkoll mill-pulizija u xejn. Jintuża mill-pulizija u mis-suldati fil-gwerra. Kif qegħdin insemmu suldati fil-gwerra. L-iktar kelb intelligenti mir-razzes tal-klieb kollha. Ma jiġix l-ewwel, jiġi t-tielet. Jiġi t-tielet terġa'. Ġifieri min hu t-tieni l-ewwel? Il-border collie l-istess familja għandhom il-border collie. Forsi fil-ġimgħat li ġejjin nistidnuhom jiġu bil-border collie wkoll. Però bħalissa qiegħda għaddej f'kampjonat barra minn Malta, però once li tkun qiegħda Malta diġà tilhom u tiġi mistiedna anke hawnhekk ukoll. Tajjeb, pjaċir. Mala, il-German Shepherd jiġi fit-tielet post. It-tieni post huwa mill-poodle, dak li kun jgħidlek mill-poodle, iva, il-poodle huwa kelb intelligenti ħafna li jekk tgħallmu jitgħallem ħafna. Issa poodle insibu erba' sizes ta' poodles, għandek l-standard, il-miniature, il-medium, insomma. Biex nitkellmu iżjed fuq il-German Shepherd u kon qegħdin semmu s-suldati fil-World War I intużaw German Shepherds biss mill-Ġermanja 48,000 dogs ta' German Shepherd. Jiġifieri l-użu tagħhom huwa kbir, però jintużaw kemm f'Malta mill-K9 Police, jintużaw ġal Amerika ġal Ingilterra f'kullum kien, ħassibhom ħafna. Jaħdmu anke mal-omja dawn it-tip ta' klib, però peress li huma daqsxejn għandhom ħafna drives. Mhumiex laqqas l-ewwel għal biex jaħdmu mal-omja għalkemm huma tajbin ħafna. Minsibu l-Labrador li huma iżjed kalmi, iżjed doċli allura iżjed tajjeb għal mal-omja. Imma kelb li jaħdem
kollox, jiġifieri tajba ma' l-adulti, tajba ma' tfal importanti. L-intuhom training tajjeb, socializing tajjeb, għax sfortunatament bħala rekord liżjiet li jgħu li jagħmlu bajts huma l-German Shepherd. Però l-biċċa kbira tkun jew breeding ħażin, jew kif qed ittallaw, jew inkella għall-mod tal-kelma it-tfal. Ma jkunux osservati sew ikun qegħdin jinkuhom u dak li jkun weġġgħu idur mhux għax eżatt irid jegdmek imma self-defense li huma nagħmlu aħna nilqgħu bidejna. U juża ħalqu. Ma biex nitkellmu issa fuq il-German Shepherd kif qegħdin naraw huwa kelb. Bħala standard? Bħala kelb huwa tal-kuluri black and tan huwa l-standard tiegħu. Però ħarġu anke rari l-black li qegħdin xi ftit pajjiżi qegħdin jiġu recognized u rari joħorġu l-bojot. L-Amerikani però mu jgħidulhom x'eżatt German Shepherd. Jgħidulhom the American White Shepherd. Imma huwa tal-istess razza li joħroġ kważi mill-istess boton. Però mbagħad iħaltu abjad ma' abjad u dejjem jagħmlu culling biex iżommu l-abjad, allura l-Amerikani ħarġu breed oħra. Ta' min jgħid ukoll li l-American White Dog Shepherd huwa daqsxejn iżjed heavy minn dawn, jiġifieri jkun ħarira oħxon. Bħala rari wkoll l-abjad. Mhuwiex komuni daqshekk għax inti li żiet li ħadmu huwa biex ikollna l-black and tan. Ġifieri min għandu żiet skur żiet iswed, min għandu ħarir żiet kannella, min għandu l-coat slightly żiet itwal. Ġifieri ma tantx. Però bħala standard anke waqt waqt dog shows ġifieri jiġi rikonoxxu ġifieri l-kulur jagħmel differenza kemm ikollu iswed imkien. Jiena ngħidlek li huwa l-icing tal-kejk. Però il-maskla tal-witch għammek tot daqsxejn ukoll. Ġifieri meta l-ġaġġ qed jara t-nejn bħala construction u movement u temperament li huma tal-istess mbagħad ħajmur anke għall-markings. Il-markings jgħoddu meta nagħmlu l-icing tal-kejk. Jiena l-kejk nipiċir niklu bħala toma kif ikun fil-bidu x-shape sabiħ l-ewwel naqra tal-għajn. Però l-ġaġġ irid jara minn kull angolu, ġifieri ħajra l-expression, ħajra t-temperament, ħajra kull scissor bite, ħajra naraw dawk l-affarijiet. Ġifieri kif qegħdin naraw il-kelb ivarjaw bejn 33 sa 35 inch ġifieri min-naħa tax-shoulder blade. Kuluri diġà għadnihom, ir-ras għandek l-iskal tiegħu hija daqsxejn għat-tont mhijiex ċatta u għandek il-widnejn li huma erect ears. L-għajnejn huma daqsxejn żgħar għall-min ċejp u jkunu l-aħjar skuri. U kif qegħdin naraw il-mażil tiegħu hija daqsxejn fonda wkoll u qisha wedge. Jaqgħu ġifieri bħala scissor bite u għandu il-full dentition. Kif qegħdin naraw il-kelb laqgħat bil-wieqfa huwa iżjed tawwali milli twil. Dak huwa importanti ħafna għal meta jkun qiegħed jagħmel ix-xogħol tiegħu bħala herding. Li rridu ngħidu wkoll il-kelb magħmul biex jiġri jaqbeż, però rridu noqgħdu attenti għax speċjalment meta ħad iġi biex ħad tagħmel breeding. Dat tip ta' kelb sfortunatament ibatu ħafna mill-hip dysplasia. Meta qegħdin naraw il-kelb id-dar tiegħu huwa imqammar. Mhuwiex dritt bħalma konna naraw għall-mod tal-kelma 30 sena ilu li konna ngħidulhom l-alsation. Qabel kien ġiex tipi ġifieri l-Ingliżi u l-Ġermanja ġifieri wieħed semmihom alsation meta l-klib daħlu hemmhekk u l-Ġermaniżi dejjem jżommihom bħala the German Shepherd Dog. Però llum il-ġurnata ġifieri hija standard li huma the German Shepherd Dog huwa dan ġifieri kelma alsation jew l-wolf dawk huma mill-istandard kollha ngħataw ġifieri għaw ftit li għadna nużawhom, però meta ssibha fl-istandard il-kelma German Shepherd biss ssib, il-kelma alsation jew wolf m'għadhomx jeżistu. Bħala kelb qegħdin ngħidu huwa intelligenti ħafna u jaqa' fl-iskala number 3. Jgħixu bejn wieħed u ieħor 9 to 11 years. Importanti jiġifieri f'dan iż-żmien intuhom nutrition tajba, ħadd jagħmel ħajja feliċi tagħhom, ħadd jagħmel daqsxejn exercise, jiġifieri jekk għandek fejn toħorġu fil-kampanja dik ħadd tkun l-isbaħ ħaġa tiegħu wara li kellux hekk. Wara li kelb kemm titħalli biex wieħed jagħmel l-eżerċizzju lill-kelb? Mala, jiena nippreferi li jiena nħobb nitma' darbtejn kuljum tal-inqas. Però għall-mod tal-kelma jekk inti tħobb ittieħ ħafna training għax huwa kelb li magħmul għalhekk huwa kelb li jrid jaqdi lil sidu from A to Z lest jaqla' anke l-bullet għal sidu,
ġifieri wieħed minn dawn mhux mill-ftit breeds, mill-ħafna breeds mal-German Shepherd huwa wieħed mill-iżjed. Lejali ħafna lejn. Lejali ħafna lejn is-sit u anke lejn il-familja, ġifieri huwa gardog ukoll. Ġifieri jiena titħalli saatejn biex inti id-digestion tiegħu saret wara l-ikel. Jekk inti ħanitimgħu nippreferi intih il-ħarġa qabel daħal. Ħallejtu dik 20 minutes ħalli l-ċirkolazzjoni tad-demm ikkalmat, tajtu l-ikel u mbagħad ġifieri xorb u qatt jirrelaxja. Importanti wkoll li nitimgħu mill-inqas darbtejn kuljum dan ma nissuġġerix li titmgħu darba kuljum tgħid li għaliex. Kif qed tinnutaw il-German Shepherd għandu deep chest. Meta inti għandek deep chest u l-kelb ħataf l-ikel, għandek problema li jista' jkollok jgħidu la jinqelblek l-istonku. U hemmhekk fi żmien sigħat żgħar taf titlef il-kelb li jkun għażiż ħafna għalik. Ġifieri importanti li l-kelb il-German Shepherd mill-inqas fl-adult stage jiekol darbtejn kuljum. Darbtejn kuljum. Meta jkun papi erba' darbit, ħames darbit. Jekk inti qiegħed nagħmlu mod il-pulizija ġifieri, peress li jkollu jridu jkunu stand-by, hemmhekk jitimgħuhom erba' darbit kuljum. Ġifieri tuhom portion żgħir, ħalli ħdik il-kwarta rest u seta joħroġ għax-xogħol tiegħu. Ġifieri importanti skont il-living tiegħek kif tgħix. Jekk inti l-kelb il-ħin kollu għaddej, hemmhekk nissuġġerilek li titimgħu ftit u ta' spiss. Anke inti qed iżżommlu l-metabolism ħaj ħafna. Ħajb ħafna. Ħana ddu ftit nistaqsu tit l-Erik. Ġibtilna żewġ tikli verament sbieħ, anke żgħira verament ħellu x'i sima l-papi. Xejn. ċajen u l-kelb xismu? Vegas. Vegas. Vegas kemm għandu żmien? Sena u nofs. Sena u nofs. U ċajen? Sitġimgħat. Sitġimgħat, għadha verament żgħira. Ħarġet l-ewwel darba ġibha fil-programm jew ġifieri. Verament prosedek tat-tira żgur it-telespettaturi. L-ewwel vaccine sagura ma biswiex malar tlaqqas. Eżattament, ħajieħdu gost jarawhom it-tnejn ma ż-żgħira dejjem jisa tiġbed iktar l-attenzjoni biex ngħidu hekk. Min-naħa tagħkom anke bħala familja x'kien li għażiltu din il-breed partikolari? Din il-breed minn dejjem laqtitna. Ilna fid-dem ġifieri missieri u nannu. Tajjeb ilha mela ġifieri fil-familja. Mbagħad isna konna qed niddeċiedu biex li mara saħan ġibu u fl-aħħar għażilna l-German Shepherd. Tajjeb, bħala eżerċizzju inti tinvolvi ruħek biex toħorġu l-eżerċizzju biex ngħidu hekk? Dak noħorġu darbtejn kuljum, noħorġu fil-għodu u fl-għaxija. Nagħmel massimu ta' bejn sija u sija u nofs kuljum mixi. Tajjeb. U kif imur magħkom fil-familja? Bħala kelb m'għandi xejn minnu, kelb verament bravu u kwiet u ma' klieb oħra orajt ma jagħmilhom xejn, m'għandix problemi ta' xejn minnu. Tajjeb. It-telespettaturi tagħna forsi qegħdin jitħajru jġibu din it-tip ta' razza. X'tgħidilhom inti ġifieri? Tirrikkomandaw ovvjament, inti qed li kelb kwiet, jobdi, intelligenti. Ekku, però kif qal saħibna Dennis, irrid ħafna training u anke jekk għandek post verament żgħir jekk il-kelb ma toħorġux ta' spiss mhuwiex il-kelb adatta tagħlik. Qed ikollok fejn jiġri jew inkella tal-inqas toħorġu ta' spiss. Għax irid ħafna eġerżizz. Ħafna eżerċizzju, ġifieri dan il-kelb dan is importanti. Eżatt, huwa athletic dog allura jirrikjedi ħafna eżerċizzju, ġifieri min ikollu lifestyle ftit busy maġla ma tantx l-ideali dan il-kelb għalih hux hekk. U jekk inti tkun mara tad-dar li tħobb l-indafu 100% lanqas. Il-German Shepherd huwa kelb li għandu d-double coat u jwaqqa daqsxejn jisuf mhux ħażin. Ġifieri għandek bżonn tippetna u tibbraxxja ta' kuljum ħalli d-dead coat tneħħih. Però ħanejlek ħaġa x'inhi dar mingħajr kelb fid-dar. Jiena għalija it's a house not a home. Dik hija dik tiegħi ġifieri. Jina minn għajr kelb ma noqgħodx, ġifieri bħal ma toqgħodx minn għajr l-ikel, jina minn noqgħodx minn għajr l-kelb, ġifieri kelb, ġifieri alright, kollox għandu s-sabieħ u l-ftit ikraħ tiegħu, vera jwaqqa dik in-naqra ta' suf, però jekk inti ħad tibbraxxja ħta kuljum. Però mhux mod tal-kelma qiegħed ngħidu hekk bħal Pershing dan is-suf tiegħu meta jaqa' qisu jirrembla flimkien u tista' tiġbru wiesi. Ġifieri mhux minn dak it-tip ta' suf għal mod tal-kelma li jkollu short coat ħed ħollok eżatt fil-ħwejjeġ u diffiċil biex neħħieh. Ġifieri jinġabar ġifieri u tista' tiġbru malajr. Imma importanti li dan ħareġ lab fil-ħamrija u ġera, importanti taqbad ġifieri brush. Farfartu il-coat ta' raħ ġifieri il-ħmiċ tiegħu il-ħmiċ ma jżommux ma li tfarfru jaqa' malajr
ġviri bħala biex tipprepara x-xew ma tantx fih ħafna xogħol għalmod tal-kelma. Apparti it-training li ħadd tiegħek biex il-ġudge jifhem meta ħajmissu qed tagħmlu socializing waħfra tiegħek bħala grooming. Għalkemm mhuwiex short coat, ma qas tista' tgħidu li huwa long coat, huwa medium, tifhem m'għandek l-undercoat, jiġifieri ħsiltu dak il-jumejn qabel biex inti nixef sew u qgħad għax inkella ħiqogħodlok wavy. Meta tnixfu, tnixfu tagħlej jixef waħdu jew inkella tittuża. Mala, hawn min nixfu għall-mod tal-kelma bil-kamoxxa jew xi gaman u affarijiet hekk, jiena ngħidlek tajbin. Però fix-xitwa ħajdum niedi ħafna. Allura jista' jkollok dik il-problema li joħorġlok xi fungal disease. Allura importanti li nixfu tajba. Għandi plaster tajba u nixfu malajr. Ġifieri l-ewwel ngħaddi waħda bil-kamoxxa neħħejtlu ħafna mill-ilma għax jitixrob ħafna. It-telespetturi jistgħu jużaw hair dryer pereżempju d-dar m'għandux plaster. Però ma nagħmluwiex bil-jaħraq. Ti tkun bil-kiesa d-dum ta' xejn iżjed, però il-coat tiegħu jibqa' tajb ma jinħaraqlekx. U jekk jista' jkun waqt li qegħdin nagħmlu l-blaster jew anke l-hair dryer, naqbdu daqsxejn spray llum jeżistu ħafna ġifieri biex ma jinħaraqlekx il-coat, tagħtih dik il-ftit sprejjaturi biex il-coat jibqa' healthy u jleq ma jinħaraqlekx. U dejjem bil-kiesa l-hair dryer hux hekk importanti. Iva, room temperature hija l-aħjar ħaġa. Tajjeb ħafna. Jiġifieri dan biex tippreparaha għall-show kull ma trid taslu jumej qabel qed tgħidilna inti. Eżattament, biex il-coat jarġa' jiġi sew tibbraxxjah biex dejjem naħħejt id-dead coat kemm stajt. Apparti il-xejdulu jinħobb innaddaf anke snin. Tajjeb. Inħobb nara li għandhom snin hawn notfax meta sejra għall-show l-ewwel nett hija xi ħaġa li tkun nadif. Number 2 jekk jiena mussa naddaf lu sninu ħajntlilu it-tartar maħal u ma' sninu u ħajtlef id-dentition malajr. Mela, għazza. Xinu ċermin shepherd minar snin. Eżattament, jisum għandek xejn, u xek. Biex għaw, kif naddaf l-sninu? Illum il-ġurnata, jizistu kemm biskits tilu għara li kell biex bekk inti naddaft lu dak il-frak li kien baqalu ma jinġabarx it-tartar ma' sninu. Jizistu toothpaste ta' chicken tal-beef, ġifieri tixi toothbrush. Mhux ngħidlek tuża tan-nies, ma ġifieri tista' tuża jekk derjilu l-kelb ħajaċċetta. Però toothpaste tan-nies ma nużawx. Għandu ċertu chemicals li bil-fors jitlaħlaħ ħalqek. Ġifieri dak mhumiex tajbin biex tużaha l-kelb, għax il-kelb irid ilaħlaħ ħalqu. Ġifieri hawn toothpaste apposta li jkunu dedikati għall-klieb, ġifieri jkollhom il-flavors, il-kelb musa jiddejja u m'għandekx għalfejn jitlaħlaħlu ħalqu. Biex bekk inti iżżomlu dentition tara kemm nadifa u sabiħa jibqgħu bogħod. Ġifieri preparation ukoll jiena nħobb indirilhom anke daqsxejn file dwiefer biex jibqgħu dejjem qosra jkollhom il-cuticle qasira. Għax meta jibdew jitwalulhom il-cuticle hekk ħadd teħel exercise mhux se titwallu ħafna. Però jekk inti ddurilhom darba bil-file every week jew every two weeks, qed iżżomlhom il-cuticle iżjed qasira u jidher isbaħ fil-għajn. Tajib, u ġifiri mbagħad l-għajnejn il-widnejn importanti li jitnatfu jew le? Ma għandekx għal-mod tal-kemm dak il-flat face bħal huwa għal-mod tal-kemm mal-French Bulldog il-Boston. Ġifieri l-għajnejn hekk għandu daqsxejn miex daqsxejn face kroq imsaħħtilu u lest. Importanti li meta ħa tara l-German Shepherd once li meta jkun żgħir ikollu widnejh qegħdin l-isfel. Din Alla jbierek impressionatni kif diġà għandha erect ears. Widnejha żatt il fuq. Però l-biċċa kbira jkunu għadhom l-isfel. U kulħadd jgħidlek isma' tmisslix widnejha inkella ma tellaħħilix jew tiksil widin ta' hija verità. Meta jkunu feta żgħira, l-ewwel sena hija implikattiva x'wans għandek German Shepherd u għandu widnejh waħda l fuq u waħda l-isfel. Mhux ħajkun jidher daqshekk sabiħ għalkemm xorta rridu nibqgħu nħobbu. Ovvjament, ovvjament, irridu nħobbu l-klip kollha. Aħna qegħdin ngħidu bħala standard, l-istandard jgħid jitlob li jkunu tnejn il fuq, allura jekk ħanamluha bitraskuraġni jew innafa x'għandek għandek tfal żgħar u jaqgħodu jiġduh mill-widnejh tista' tagħmlu problema, tagħmlu fault fil-body tiegħu. Ġifieri l-ewwel sena jkunu iktar delikati. Tajjeb importanti noqogħdu attenti mit-tfal u xejn. Ġifieri jekk aħna ħa naraw inkollu ħokk widnejh jew kellha jdawwar rasu biex għandu xi ħaġa nċekkjawlu widnejh jekk narawla ħamra jew jista' jkollu daqsxejn infection, kemm jista' jkun immurwant il-fettana ħallej niċċekkjaw. Tista' tilqaħħa mill-ewwel xi sa mbagħad tiġi kronika x'inkella jista' jittarrax lek ukoll. Apart il-hip dysplasia għandhom xi tip ta' problemi oħra li jista'. Diġà semmejnija għandek il-hip dysplasia li jibagħtu bija hip and elbow dysplasia. Fil-fatt
ija rikjesta ħafna fl-Ewropa li qabel timmejtja il-kelb u l-wanka l-kelba ikollhom dawn il-hip wanka l-elbow dysplasia. U peress li għandhom id-deep chest, jiġifieri meta trid imgħu ma jridx ikun bil-ġuħ, importanti li jkoll bil-ħin tiegħu mhux li jaġġel u jaħtfu u tellieqa minn ħajspiċċa l-ewwel biex once jispiċċa tiegħu jmur jkoll taħt ieħor. Dik hija daqsxejn problema meta jkollu dik l-ansjetà ġo fih li se jiddaħħal ħafna oxygen u jinqalblu l-sonku tiegħu. Tajjeb ħafna. Grazzi ħafna Dennis, interessant immens. Grazzi wkoll lil-Erik Manikaro li kien magħna wkoll illum, ġab minnha dawn iż-żewġ klip tar-razza German Shepherd. Verament tallimna ħafna wkoll minn Dennis tal-informazzjoni li waslilna minn ġimgħa l-oħra fuq razzet differenti. Grazzi ħafna Dennis, grazzi ħafna lil-Erik. Wara pawża qasira inkomplu bil-kumplement tal-programm tagħna tal-lum.